Fl-okkażjoni tal-Festival tal-Ktieb fuq il-campus illum se nitrattaw biċċa xogħol oħra illi kellna fis-sena 2020 illi titratta suġġett pjuttost legali. The Ombudsman Remedy in Malta isegwi mistoqsija too soft to take on the public administration. Dan huwa l-għanet insellem lill-ħabib tiegħi il-Dr. Ivan Mifsud, dekan tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta. Grazzi, nsellem lek Robert, nsellem il-kull ma jsegwi wkoll. Din hija dan huwa t-tieni biex ngħidu hekk monograf fi spazju ta' 4 snin. Ekku. Ottubru 2020, naturalment dan huwa suġġett tal-qalbek doppjament. Ħafna. L-ewwel lok tajjeb ngħidu li inti qrib ħafna l-liġi amministrattiva. L-speċjalità tiegħek hija l-liġi amministrattiva. Però inti wkoll qrib it-tema tal-Ombudsman għaliex għext. Iva, eżatt. Jiena mela l-Ombudsman. L-istorja bdiet kont għadni fil-kors tal-liġi fil-1999. Bażikament kien hemm call for applications, kont qed nispiċċa l-kors, ma kellix pjanijiet konkreti x'se nagħmel wara. Ovvjament tibda tfittex job jew whatever fejn se tfarasek bażikament. U kien hemm call for applications għall-Ombudsman. Se jiena dejjem kont kif għadt inti. Il-liġi amministrattiva. Iffissat fil-liġi kostituzzjonali u amministrattiv. Amministrattiv iktar mill-kostituzzjonal. Ekku, għadni sal-lum. Meta ħarġet din il-call, il-laħwa first class, bdejt naqra insomma u hekk fuq. U iktar maqrajt, iktar ħassejt li di tappella lija. Applikajt, intażilt, u għamilt 13 sena naħdem mal-Ombudsman. Ħalli nieħu spunt, għadek kemm ma kienx antiċipata din, għadek kemm osservajt il-liġi amministrattiva aktar minn dik kostituzzjonali. Issa aħna fil-fakultà tagħna, il-liġi kostituzzjonali tiġi malma fl-ewwel sena, imbagħad il-liġi amministrattiva tiġi malma fit-tieni sena. L-istudent jibda jinduna hekk anke fil-bidu tal-ewwel lectures fit-tieni sena fil-liġi amministrattiva li hemm ħafna commonalities. Però fl-istess nifs inti għamil din id-distinzjoni b'mod mill-aktar fin. Għaliex? Iva, għas-sempliċi raġuni meta ngħidu l-Kostituzzjonali hija iktar ġenerali, fis-sens il-Kostituzzjonali għandek bħalma ta' fintiet għandek id-doctrines differenti, separation of powers, rule of li wkoll għandhom x'jaqsmu mal-amministrattiv, imma il-Kostituzzjoni titratta l-istat u 3 elementi, għandek il-ġudikatura, l-esekuttiv u l-leġislatura u l-interplay bejnietom u r-regoli id-doctrines fundamentali tagħna. Meta tidħol fl-amministrattiv, mela qed nikkonċentraw fuq l-esekuttiv. Però nkun korrett ngħid li jiena ma nistax nifhem sitwazzjoni fejn nista' nħossni komdu nopera fil-liġi amministrattiva jekk jiena ma eżawrejtx il-prinċipju kollha fil-qafas kostituzzjonali. M'għandix dubju li għandek raġun, imma l-biċċa xogħol ma tistax inti tagħmel kollox f'kompartment isek titfa' kollox f'kaxxi differenti. Ġifieri, però jiena personalment kull ma ngħid huwa waħda hija linkjata mal-oħra. Anke jekk nieħdu qasam differenti, bħal pereżempju it-taxxa, avukati, studenti imorru barra jispeċjalizzaw fil-liġi tat-taxxa. Ma liġi tat-taxxa, again, marbuta ma' xiex, mal-amministrattiv u mal-kostituzzjonal. Everything goes back to basics. Forsi l-osservazzjoni. Però l-amministrattiv bħala suġġett minn meta kienu jalmulna fit-tieni sena kien il-fissazzjoni tiegħi. Il-punt tiegħi però forsi hawnhekk qegħdin naqblu huwa illi inti ma tistax tħossok komdu topera fil-qafas tal-liġi amministrattiva jekk m'intix komdu fil-qafas kostituzzjonali. 100%. Ħaniġu għas-suġġett. Qed nitkellmu l-Ombudsman. Is-saħħa tal-Ombudsman tibqa' waħda li hija ritumatriċ. Issa forsi għandek ħsibijiet oħrajn illi almenu ma nistax nara li huma esposti fil-ktieb jew jien għadni ma m'għandunajx. Is-saħħa tal-Ombudsman tibqa' waħda li hija morali, u allura aktar milli legali hija waħda morali. Ekku. U allura jista' jservi ta' ċensura pubblika bla dubju ta' xejn fuq l-eżekuttiv, però fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet tiegħu ma jorbtux. Għandha tibqa' hekk is-sitwazzjoni? Iva, 100%. Mela għati dal-komfort. X'inhi? Għati dal-komfort. Le, jien m'għandix dubju li l-Ombudsman
m'għandux ikollu poteri esekuttivi, m'għandi l-ebda dubju ta' xejn. U jekk jiena gejna mill-13 sena naħdem mal-Ombudsman. F'dawk it-13 sena rridu ngħidu l-Ombudsman mhux Malta biss jeżisti, l-Ombudsman jeżisti fil-pajjiżi tista' tgħid kważi tad-dinja kollha. U kont immur konferenzi u niltaqa' ma' ombudsman oħra u staff minn ombudsman oħra. Il-qudiem fil-karriera tiegħi persi kont wieħed iktar mill-anzjani, kont imur anke nittrenja iż-żgħar f'uffiċċji tal-ombudsman oħrajn, ġifieri kien ikollna inizjattivi hekk ukoll, ġifieri d-dort mhux ħażin. Imma l-ombudsman anke jekk tkellimhom jgħidulek le l-ombudsman għandu jibqa' kif inhu, jekk tgħidhom do you want executive power ngħidulek le u ngħidlek għalfejn. Għax kif l-ombudsman ittieħ executive power ma jibqax ombudsman isir tribunal. Mbagħad la jsir tribunal jitlu l-formalitajiet u mbagħad jitlef il-vantaġġi tiegħu, il-vantaġġ morali tiegħu. Ġifieri, weġibtni, mela dal-ktieb mhuwiex tentattiv biex tikkonsolida, iktar milli tikkonsolida mhix il-kelma adatta. Biex testendi, ejja ngħidu hekk. Jew tieħu il-vires tal-ombudsman fil-kamp deċiżiv. Laqqas xejn. Ma kienx dan. Mhuwiex tentattiv sottili. No, laqqas xejn. Mela it-title ara t-title jgħid kollox. Too soft a take u ġew fil-ktieb kull ma nagħmel minħabba titolu. No, imma too soft a take. Imma mbagħad titaqra l-konklużjoni. Tara il-konklużjoni fil-conclusion. Nitqaw too soft a take, jiena ngħid straight and plain ġifieri, u mhux se naqra l-conclusion ġifieri, imma il-conclusion hija illi l-ombudsman il-poteri għandhom jibqgħu kif inhuma. Għandu jingħata iktar appoġġ mill-istituzzjonijiet għax mhux dejjem jingħata l-appoġġ li jkun ħaqqu li jkun ħaqqu, imma inti biex tasal hemmhekk l-ewwel trid tispjega l-ombudsman x'inhu, x'jagħmel u x'inhi l-filosofija tiegħu. U inti trid tikkonvinċihom. La darba inti jew l-ombudsman jikkonvinċi lill-stakeholders għalfejn qiegħed hemm li mhux hemmhekk biex joqgħod itelfek, biex joqgħod idejqek, joqgħod jissindikalek, eċetera, eċetera. La darba inti tasal hemmhekk u mbagħad in-nies iġibhom on board. U ġibhom on board mhux għax iġġalhom jobdu dak li jgħidulek, imma x'tkun ikkonvinċejthom. U dak huwa dik hija l-arma tal-ombudsman. Però infine jiddependi mir-reċipjent. Ġifieri inti jista' jkollok ombudsman li huwa kapaċi jaf xogħlu, però fl-aħħar mill-aħħar jiddependi kemm il-parti l-oħra hija propensa illi tilqal dak li qed jiddependi fuq it-tnejn. Inti titkellem dwar collaboration. Exactly. Il-kelma collaboration tuża b'mod intenzjonat. Definitely, 100% ħanibdew minn hekk. Mela trid tiġi mit-tnejn, irid ikollok ombudsman tajjeb. Ombudsman tajjeb mhux biss persuna ta' esperjenza u li jkollha ċertu insight fl-affarijiet u li jkollha insomma, imma tajjeb persuna ombudsman kompetenti irid ikun persuna li kapaċi tisma', li għandha l-paċenzja u li kapaċi tikkomunika u tikkonvinċi. Dik waħda, ovvjament, u mbagħad it takes two to tango. Mela min-naħa l-oħra jekk issib xi ħadd ma jimpurtanix, għamel li trid, daħħalni l-qorti, mill-qorti biss nismax, mill-qorti tornali u mbagħad dan m'għandekx ċans. Imma da minn kollox issib, ġifieri. Issa l-collaboration tiġi, communication, collaboration. L-ombudsman mhuwiex l-għadu tal-amministrazzjoni jikkollabora fis-sens, jinqala każ, tinqala kwistjoni, ejja niddiskutuha. Għajdli x'ġara, għajdli x'ma ġarx. U jekk tara statistikament, il-maġġoranza tal-każijiet ma jintrebħux quddiem l-ombudsman. Mela ferm il-prinċipju illi dan il-pubblikazzjoni mhijiex intiża biex tiżnatura il-rwol tal-ombudsman fis-sens l-ombudsman ir-rwol tiegħu jibqa' wieħed ta' rakkomandazzjoni. Mela hemmhekk jidher li dal-prinċipju huwa ċar. Paġina 15 inti issa jaħlu a critical collaborator. Ġifieri jekk inse nikkollabora miegħek allura diġà inti qed tikkonċedi għal relazzjoni tuwej. Iva. U jista' jkun ukoll allura illi ġala darba qed nikkonċedu li se nikkollaboraw ifisser illi jiena rrid intik biċċa u inti tieni biċċa. U jfisser ukoll allura illi l-konklużjoni tista' tkun x'imkien fin-nofs. Ara fejn. Mela f'ċirkostanzi fejn ir-rakkomandazzjoni tal-ombudsman tkun waħda ċara, inekwivoka,
u li tinftiem. Allura, ir-reċipjent, il-persuna li huwa suġġett għal complaint, l-amministrazzjoni pubblika. Ġala darba ħna din nitkellmu fl-ambitu ta' critical collaboration. U allura critical collaboration, mod impliċitu, il-kollaborazzjoni, iva, hemm kollaborazzjoni, però tista' twassal għal ximkien fin-nofs. Allura jista' u aċċettabbli għalik illi l-amministrazzjoni tieħu l-pożizzjoni ta' tisma' iva għarret. L-ombudsman għandu l-pożizzjoni tiegħu, nirrispetta dik il-pożizzjoni tiegħu, però jiena ma jidirlix li għandi naddotta dik il-pożizzjoni. Ferm dan l-iter ta' kollaborazzjoni se niddepartixxi ftit mill-pożizzjoni tiegħi, però mhux se nadotta dik tal-ombudsman, ħammur x'imkien fin-nofs. Hija aċċettabbli għalik dik? Jekk jistgħu, mela, jekk l-amministrazzjoni tista' tiġġustifika l-pożizzjoni li tieħu, iva. Ma' min tiġġustifika? Ma' min? Ma' min? Mela, l-ombudsman jaħdem, mela, l-għonet ma' l-ombudsman, it-tieni ma' l-pubbliku wkoll. Jekk l-ombudsman, mela, ngħidu għandek kap ta' dipartiment u għandek l-ombudsman. Il-kap ta' dipartiment jieħu pożizzjoni b'reazzjoni ma' rapport u rakkomandazzjoni tal-ombudsman. L-ombudsman jekk ma jaqbilx ma' dik il-pożizzjoni u l-kap ta' dipartiment jibqa' jisostni tiegħu, l-ombudsman mbagħad jista' imur oltre. Imur għand is-superjuri, imur għand il-Ministru pereżempju, u mbagħad wara l-Ministru jista' imur għand il-Parlament, jikteb rapport il-Parlament, jista' joħroġ press release. Mela, dak il-kap tad-dipartiment irid ikun f'pożizzjoni li jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Jekk ma jħossux li huwa fuq art solida, on solid ground, u ma jistax jiffaċċja il-pressure li ħajkollu, mela hemm xi ħaġa ħażina. Imma jekk l-ombudsman, jekk il-kap tad-dipartiment jgħid iva jien konvint bil-pożizzjoni li qed nieħu ħanibqa' nsostniha no matter what. U nista' niġġustifika jekk jiġu tal-gazzetti ngħidilhom għalfejn u jekk jagħmel rapport il-Parlament, ikun hemm parliamentary question, whatever, jirrispondi, mela it's okay. Għandna sistema ta' checks and balances, ma ninsewx. L-ombudsman dejjem għandek checks and balances. Għandek chapters Iva, checks and balances. Il-checks and balances huma jekk l-ombudsman jiżbalja, jekk l-ombudsman jasal konklużjoni ħażina, jekk l-ombudsman ma jifhimx is-sitwazzjoni, mela għandek counterbalance. Il-counterbalance. Jgħidlu le għandek żball, jekk tibda il-counterbalance però għadek qiegħed torbita maż-żewġ players, jiġifieri il-counterbalance jgħid bejn il-semaj il-suġġett l-entità amministrattiva li hija suġġetta għal complaint u l-ombudsman qiegħed jirrakkomanda. Ġifieri hemmhekk għandek bilanċ għaliex wieħed jista' jipprova allura jekk qed nifhem tajjeb dan l-insenjament, wieħed jipprova jinnewtralizza l-pożizzjoni tal-parti l-oħra. Però m'għandekx iċ-checks of balance kif nifhmuh fil-kamp kostituzzjonali illi xi ħadd indipendenti minn imkien jiġi nifhmuh il-Parlament jiena għaliex kienu li xpruna dan kollu illi jintervjeni hu b'mod mill-aktar ejja ngħidu hekk, għaliex indipendenti, però minn saf differenti. Mela, il-Parlament jista' jintervjeni. Jekk l-ombudsman huwa uffiċjal tal-Parlament. L-ombudsman jirrispondi lill-Parlament, jirrapporta lill-Parlament, għandu l-annual report, għandu l-ombudsman jitla darba fis-sena jiġġustifika l-ombudsman u jitkellem ikollu taħdita sħiħa mal-membri tal-Parlament dwar x'qed jagħmel xogħol u x'm'għamilx, eċetera, eċetera. U mbagħad apparti dik, jekk jagħmel rapport jew jekk meta l-Parlament irid jistgħu jintervjenu. Appuntu, u l-liġi taħseb għal dan. Però dan ma tantx jiġri fil-verità. Ma tantx jiġri. Mela ħanajdek, mela jiġri skont kemm jixtiequ li tiġri min-naħa tal-Parlament. Però meta kellna sitwazzjoni fejn l-imħallef Emeritu Sajt Pudicino kien ombudsman u der li sab reżistenza min-naħa tal-Ministeru żmien ta' Manuel Mallia. Iva. Fuq il-kwistjoni tal-promotions tal-armata. Dana il-Parlament ma dalx fiha dan, qabatu mar qoddim il-qorti. U l-qorti ta' raġun. Mar qoddim il-qorti ma mhux fuq rakkomandazzjoni, mar qoddim il-qorti għas sempliċi raġuni li talab l-informazzjoni. Parti l-oħra ma tax. Il-liġi qed il-poter li jieħu dik l-informazzjoni, il-gvern ma tajlux, allura mar
qudiem il-qorti biex il-qorti tordna li jingħata dik l-informazzjoni. infine- Mhux fuq il-merti Nablu, tal-każ. pero infine allura il-kamp residwali tibqa l-qorti mhux il-Parlament. M'għandix dubju. U hekk għandu jkun Hekk għandu jkun fis-sensi jiena f'moħħi il-qorti mela aħna qed nitkellmu dwar alternattivi, alternative justice. Jiena f'moħħi il-qorti titkellem f'kuntest ta' checks and balances. Iva. Il-qorti kif huma l-affarijiet, il-qorti tibqa' il-mainstay tal-ġustizzja. Imma ġara darba li Għalija. dan huwa l-state of play ġej mill-Parlament. Għaliex? Għaliex inti infine għandek l-Ombudsman huwa uffiċjal tal-Parlament. L-eżekuttiv huwa awtorizzat mill-Parlament. Wara fl-aħħar mill-aħħar inti tista' jkollok bottom line fil-Parlament. Mela fil-ktieb insemmu mhix xi ħaġa li vvintajta jiena, hija xi ħaġa li sirt naf biha again ġifieri minn barra minn Malta. Illi l-Ingilterra pereżempju għandhom kumitat apposta illi fejn jkun hemm daw il-bottlenecks. Semmija. Il-każ imur quddiem dan il-kumitat. L-Ombudsman irid jiddefendi il-pożizzjoni tiegħu quddiem dan il-kumitat, jekk jirnexxielu jikkonvinċihom illi għandu raġun, again, checks and balances, u li l-gvern jew l-amministrazzjoni għandha tort, u mbagħad huma jgħidu okay, you convinced us. U mbagħad jibatu għan-naħa l-oħra u jgħidulhom issa inti x'se tagħmel, x'mamilx, għalfejn ma implementax dik ir-rakkomandazzjoni. U taħdem tantu hekk li hemm każijiet l-Ingilterra illi meta tasal dik l-istadju u dawn ikunu ġifieri jien niftakarni meta kont niftit riċerka snin ilu, issib anki transcripts online il-kapit tad-dipartimenti ma jkunux idu jidru ta' quddiem dan il-kumitat. Kif ikunu jafu li ħajbas il-jom il-kumitat, that's it, jimplementaw. Pero frankament. Ħafna drabi jimplementaw, mbagħad verament jemnu li għandhom raġun, mbagħad jitilgħu quddiem il-kumitat. Però frankament dik hija sitwazzjoni ferm iżjed trasparenti minn tagħna, għaliex almenu l-Ombudsman, bid-dovut rispett lejh, qed jiġi espost. Fil-sistema tagħna l-Ombudsman għajla jista' jiġi espost, dik hija sistema fejn l-Ombudsman jiġi challenged ukoll. Għalhekk iva, u għalhekk jiena favur daw is-sistemi, iktar ma jkun hemm kif attinti iktar ma jkun espost, it can work either way. Ekku. Mela ittih il-pubbliċità li għandu bżonn, imma fl-istess ħin iżommu accountable. Kulħadd u għandu jkun accountable għal-emilu. Naqblu. Paġina 13 tgħid li kien hemm żmien possibilment mela għandi nifhem mill-esperjenza tiegħek personali. Fejn l-istituzzjoni was less appreciated. Naturalment meta kont qed tikteb hekk kellek xi ħaġa f'moħħok. Mela, ma niftakarx xi ktibt Page 13. Li ħanarax, ma niftakarx onestament fil-page. Kuntest fejn 13 naħseb l-introduction. Għadna fl-introduction hawnhekk fejn li over the years have generally held in high esteem, but there were times it was less appreciated. Mela, jiena kelli the end result being the general public is the biggest loser. Mela, l-ewwel ma ġara fil-roundabout very early 2000s. Kien għadu taħt l-Ombudsman l-ewwel wieħed, Sur Joe Sammut. Ekku, fejda derlu Sur Sammut u kellu raġun, ġifieri naħseb li kellu raġun, li derlu li r-rakkomandazzjoni tiegħu qed jiġu ignorati. U da mar għand tal-gazzetti, ma nsemmux imma l-gazzetta waħda mill-gazzetti Ingliżi, insomma, li tippubblika bil-lingwa Ingliża, u ta' interviews ħieħa għadni niftakar kienet kelluk mux double page, kienet ma nafx, kienet full page żgur, ma nafx double page. U għat jilmenta fuq daw l-affarijiet, ġifieri. U timing kien naqra, kien ħaddem moħħu l-Ombudsman, l-Ombudsman juża l-armi li għandu għad-dispożizzjoni tiegħu. Waħda minnhom hija publicity, u publicity meta jekk tagħmel il-pubbliċità wara elezzjoni ħadd ma ħajtik każek, imma jekk tagħmel il-pubbliċità qabel elezzjoni jew qabel xi referendum, hemmhekk iktar jagħtu każek għax iktar toqroshom fil-laħam il-ħaj. Ġifieri, u dik kienet waħda mis-sitwazzjonijiet fejn l-Ombudsman mar l-ewwel darba li qatt mar fil-pubbliku u fetaħ beraħ l-affarijiet kollha ġifieri, imma It worked għax il-gvern, l-għonet il-gvern ħassa, l-ewwel kien hemm żmien ippruvaw forsi jakkużaw u jirreżistu daw l-affarijiet, imma mbagħad eventually tawħ l-attenzjoni li kellu bżonn waħda u t-tieni apparti dik ħareġ ta' raġel mal-pubbliku
Jien għadni niftakar nies iċemplulna u jgħidulna għalmenu hemm organizzazzjoni, teżisti istituzzjoni hawn Malta illi mhijiex just yes men. Dik kienet li kelli f'moħħi. Paġna 27 titkellem dwar jew almenu tagħti ħiel biex il-ġurisdizzjoni tal-Ombudsman kważi titwessa jekk dejjem fil-sew. Iva, aha. Saħansitra tgħid illi anke entitajiet illi mhumiex governattivi iżda huma privati, però jipprovdu servizz pubbliku. Donhom dawn għandhom ikunu jaqgħu taħt il-kappa tal-Ombudsman ukoll. Ekku, Again, tagħmel distinzjoni bejn li tagħti servizz pubbliku jew inkella li tagħti servizz lil pubbliku għandha tagħmel differenza? Skur li tagħmel differenza, naħseb servizz lil pubbliku kulħadd jagħti, anki n-notar f'uffiċċju privat, notar huwa uffiċjal pubbliku minnu. Ninsew ħażerta li rid ngħid huwa tabib, jew engineer, whatever, accountant, whatever. Avukat. Dawk jagħtu servizz lil pubbliku, anke ħanut. Mela minnu dawk. Le, mhux għandna servizz pubbliku. Issa din inqalet l-ewwel niddaw mhux affarijiet li vvintajthom jiena. Jekk taraw Franza, pereżempju, Franza is-servizz pubbliku anki bank għalihom jagħti servizz pubbliku, believe it or not, l-Ombudsman jista' jindaħal fejn jidħlu affarijiet bankari, believe it or not, ġifieri. Issa jien mhux qed immur daqshekk, di ħarġet mill-fatt li Malta minna żmien kellna ħafna privatization. Mela, jekk servizz jiġi privatizzat, bħal pereżempju ħansemmi l-airport. Airport wieħed għandna Malta, kemm hemm ċans li ħajkollna ieħor, jew tnej, jew tlieta. Wieħed biss, aħna gżira żgħira biex noħorġu minn fuq din il-gżira, irridu apparti bil-vapur, ġifieri tuża tmur l-airport. L-airport oriġinarjament kien tal-gvern. Il-gvern biegħu, fair enough, imma jagħti servizz pubbliku iva, dak huwa public service. Jekk il-gvern xi darba jiddeċiedi li l-Ene Malta jipprivatizza u niġu niddependu mill-privat għad-dawl tagħna. Essenzjalment dak li tajtu dak li fil-liġi Ewropea tissejjaħ concession. Bażikament fejn inti għandek fis-sens il-terminu illi jintuża huwa dak illi sa ċertu punt bħala kwantu ħin kien jiġi provdut mill-gvern f'daqqa waħda se jiġi provdut mill-privat l-istess servizz se jiġi provdut mill-pubbliku mill-privat. Qed tgħid almenu tillimita an essential public service. But again, x'inhu essential? Ġifieri wieħed ovvjament irid ikun aktar possibilment speċifiku. Il-Venice Commission. Il-Venice Commission ukoll laqtet fost materji oħrajn lill-Ombudsman. U donnu biex nissodisfaw l-aċċ tal-Venice Commission il-Parlament Malti ikkonkluda jew iddeċieda illi biex jiġi maħtur l-Ombudsman inti għandek bżonn id-2 terzi. U jekk ma jkunx hemm qbil, allura jibqa' l-incumbent. Dan huwa essenzjalment dak. Mhux mill-Venice Commission. Dak u iva ma. Dikka ġejja mill-New Zealand model. Però fil-kuntest tal-Venice Commission, jiġifieri għandi. 25 years later. Però moralment naħseb. Illum il-ġurnata iva, ma meta saret dik il-liġi ma qaskellu. Però moralment naħseb illi ispirati għal-menu minn din l-idea biex kemm jista' jkun l-eżekuttiv jew il-maġġoranza parlamentari kemm jista' jkun tabdika. Ekku, biex ikun hemm bil bejn il-gvern u l-oppożizzjoni min ikun l-Ombudsman u ż-żewġ naħat pers li ftehmu tnej bejn min se jkun l-Ombudsman, iż-żewġ naħat ikollhom fiduċja fih. U issa nitkellmu fuq 2 terz. Issa, jekk ma jkunx hemm qbil, allura l-liġi qed tgħid li isma' jibqa' l-istess Ombudsman. Ekku. Jew jinħatar wet temporani. Ma din hi soluzzjoni. Tikkonsidra pereżempju li ikun l-Ombudsman, l-incumbent Ombudsman li jiddeċidi hu min għandu jkun warajh. Tara fattibbli?
No, unajdilkom għal-fex, huwa importanti peress li huwa uffiċjal tal-Parlament, għandu jinħatar mill-Parlament. Jekk l-Ombudsman jaħtar is-suċċessur tiegħu, u mbagħad kapaċi l-Parlament jgħidu ma din mhix il-persuna tal-fiduċja tagħna. Mela le, issa biex inkunu wedna kollox fejtlu l-Commissioners, Commissioner for Education, dawk fejn bottleneck bejn il-Gvern jinħataru. Diġà Eżatt, imma dawk huma fl-uffiċċju tiegħu. L-Ombudsman huwa l-umbrella fuq il-Commissioners jiġu qishom second in command speċi għax dejjem huma soġġett għall-Ombudsman volja jaħdmu b'mod indipendenti. Imma li l-Ombudsman jekk ma jiftemux il-Parlament jaħtar is-suċċessur tiegħu. Definitely no. Le, it's a good idea, ma minħabba fek għax inkella jgħidu mhix il-persuna ta' fiduċja tiegħi. Però nistgħu nestendu dal-argument f'ħafna kampijiet oħrajn, ġifieri jiena naqbel ħafna miegħek. Ġifieri allura bl-istess mod naħseb li anki il-ġudikatura għandha tinħatar mill-Parlament. Iva u le, u mhux minn kumitat ad hoc, però propju fuq l-istess prinċipju għaliex jekk jiena tellajt gvern, jiena rrid min jiġġudikani, tajjeb, ikun qiegħed jorbita fil-qafas illi fl-aħħar mill-aħħar huwa dak li l-gvern qed iniedi, u dan japplika l-kummissarju tal-Pulizija mhux fejn tidħol ġudikatura. Però naturalment. No, mek ma biex miegħek għaliex il-ġudikatura jaħtar għall-gvern u jdumu kemm idum il-gvern u mbagħad nibdu ġudikatura. Il-puntu li l-Parlament huwa sovran, veru sovran f'Kostituzzjoni sovrana. U allura kull ma jissuċċedi biex is-saltna ta' dritt ir-renja, se jista' jkollok il-Kummissarju tal-Pulizija li huwa kruċjali, ġudikatura li hija kruċjali. Il-rubber stamp ta' min fl-aħħar mill-aħħar huwa qiegħed jirrappreżenta l-poplu għandu jkun hemm. Il-mument li inti afdajt il-ħaddieħor biex tidher iżjed ma nafx trasparenti, ma nafx dan il-ħsibijiet, jiena naħseb li jista' jiġi wkoll senjalat bħala abdikar. Però m'għandniex il-ħin biex niddiskutu dan. Ħaniġu għall-aħħar, ovvjament ħafna ma jaqblux ma dan kunċett. Ħaniġu għall-aħħar osservazzjoni. Sure. Mela bdejna il-punt kont ċar, dan l-ktieb mhuwiex tentattiv biex l-Ombudsman niznaturawlu il-rwol tiegħu, anzi r-rwol tiegħu inti konfidenti għandu jibqa' dak li hu, dak li jirrakkomanda. Addirittura qed f'punt minnhom illi ma tara xejn straordinarju jekk l-amministrazzjoni ma tieħux dik ir-rakkomandazzjoni. Purke tkun konvinta minn dak li qed tagħmel u tista' tkun moralment, legalment konvinta minn dak li tagħmel. Però fl-aħħar mill-aħħar tibqa' tisma' din hija l-ktieb, jekk taqra l-ktieb, inti tissolleċita lil dak li jkun għandek tirrikorri, dak li jkun ittieħ dak l-impetu biex jekk hemm bżonn nimur għand l-Ombudsman. Għax naturalment dan il-ktieb huwa espożizzjoni ta' fiduċja assoluta fl-istituzzjoni. Ekku. U allura m'hemmx dubju li trid li l-istituzzjoni tibqa'. Iva, bla dubju ta' xejn. Tieni raġuni waħda. Għaliex complainant għandu jirriskja. Imur għand l-Ombudsman wara att amministrattiv li allegatament huwa null, minħabba raġunijiet jistgħu jvarjaw mal-amministrazzjoni, l-ultravires, deċiżjoni raġonevoli, whatever. Mela jmur għand l-Ombudsman wara d-deċiżjoni, l-alloġġ jibda jdur u jitlef l-opportunità għaliex imbagħad jgħaddu ngħidu l-Article 469A. Għandek 6 xhur. Deċiżjoni tal-Planning Authority għandek xahar. Deċiżjoni tal-Lands Authority għandek 20 days. Mela jgħaddi dan it-terminu u inti għadek tħabbat il-bib tal-Ombudsman. U dak ifisser illi tmur għand l-Ombudsman possibilment dik raġun, però fl-aħħar mill-aħħar tlift id-dritt sagru illi inti tista' tmur quddiem kważi judicial organ jew judicial organ. Ma tarax illi din twaqqa l-istituzzjoni ġiba fix-xejn l-istituzzjoni. Dal-punt waħdu ġib din l-istituzzjoni fix-xejn. Skont il-każ, ma tistax tiġġeneralizza hekk, hemm każijiet li m'għandhomx imorru għand l-Ombudsman. Ma jien lest li nirriskja illi nitlef it-terminu li jiena nista' nagħmel appell minn deċiżjoni ta' enti amministrattiva, meta naf li fl-aħħar mill-aħħar l-Ombudsman l-iktar jista' jtini raġun.
ħana jidlek, skont il-kas, semmina l-Planning Authority, jekk inti trid tikkontesta applikazzjoni għaw refusal, ħana du refusal, ma tmurx għand l-Ombudsman. Tmur li PRT, ovvja, għas sempliċi raġuni li PRT biss tista' ddawwar lik ir-refusal, l-Ombudsman ma jistax. Mela inti trid skont il-każ. Hemm każijiet però Daqsi li jmorru ħafna każijiet konċernanti applikazzjonijiet tal-Planning Authority għall-Ombudsman. Ija, imma that is their own prerogative. Ikun hemm min ma jridx imur li PRT, ikun hemm min raġunijiet finanzjarji. Ikun hemm min, pereżempju, imur għand l-Ombudsman jinnaf min avukati, imorru għand l-Ombudsman joqogħdu attent għat-terminu li ma jiskadux, jisperaw li f'dak it-terminu jieħdu rapport minn għand l-Ombudsman u mbagħad jużawh bħala prova. Imma mbagħad jekk jasal biex jiskadi żmien, iwaqfu l-każ u jmorru jitfgħu l-appell, jitfgħu l-appell, rikors, whatever. U allura min għandu jirrikorri għand l-Ombudsman? Min m'għandux rimedju ieħor? Ħafna drabi li min m'għandux rimedju ieħor, ħafna drabi hemm ċertu każijiet pereżempju jkunu każijiet żgħar. Każijiet kbar ħafna drabi jmorru l-qorti. Imma każijiet żgħar u l-każijiet jistgħu jvarjaw. Tista' tkun deċiżjoni amministrattiva. Imma tant tkun żgħira, pereżempju jien naf applikajt għal sussidju wherever qed nivvinta ġifieri, applikajt imma ma rċevejtx risposta. Kemm ħajdum dal-każ? Mela nmur għand l-Ombudsman. Mekk għalmenu t-terminu tal-appell għadu ma bedix. Eżatt. Jew inkella ktibt ittra daw kienu jiġu llum inqas għax issa il-mentalità nbidlet. Ktibt ittra ma rċevejtx risposta. Tlabt ir-raġunijiet għalfejn ittieħdet dik id-deċiżjoni ma nirċivix risposta daw affarijiet li rajthom jiena u anki wara tlaqt mill-Ombudsman esperjenzajthom jien. Nikteb ittra lid-dipartiment mhux se nsemmu liema dipartiment xej, blank. Immur għand l-Ombudsman jikteb u għalmenu nsir naf għalfejn ittieħdet dik id-deċiżjoni u mbagħad minn hemm inkun nista' niġġudika d-deċiżjoni hix tajba jew le u għandix inkompli nsegwi l-każ jew le. Dr. Mifsud, jiena ħadd gost ħafna nagħmlu dan l-inkontru, ma kienx term l-intervista kienet diskussjoni, nittamaw li kollna t-tielet monograf m'għandhomux. Nimmaġina li diġà jgħat f'moħħok. Bdejt niktbu wkoll fuq id-duty of care, id-duty of care tal-gvern. Ġifieri qed nmissu issa governmental liability u tort. Privileġġi. Il-problema hija il-ħin minħabba affarijiet oħra ma jkollix ħin. Imma again, għandi kollox moħħi, għandi riċerka kollha fil-computer, imma għandi bżonn naħseb xarejn ma jkellimni ħadd biex niktbu. U mhux ħajkolli xarejn, għadha kifini. Las ġurnata ma jkolli. Ma tantx hija possibbli naħseb anki bil-workload illi ġabet dir-realtà. Il-realtà li qed ngħixu fiha bħalissa. Dr. Mifsud, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek.